Matul is-sena li għaddiet id-deficit f'pajjiżna naqas 225 miljun u 700 elf euro. Dan hekk kif fil-Kaxxa ta' Malta issa id-deficit huwa ta' ftit inqas minn biljun u 243 miljun euro. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO uriet li dħul rikorrenti tal-Gvern is-sena l-oħra laħħaq kważi l-5 biljun u 400 miljun euro. Dan fisser żieda ta' kważi 23% fuq sena qabel. L-akbar żieda fi dħul rikorrenti kienet ġejja mit-taxxa ta' dħul hekk kif mill-income tax il-Gvern daħħal ftit iżjed minn nofs biljun euro. Midħul mill-ħlas tal-bolla, il-Gvern daħħal 136 miljun euro. Dawn iċ-ċifri jmorru id fit ma' sena li fiha l-pajjiż beda juri l-ewwel sinjali ta' rkupru mill-pandemija u rreġistra l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. In-nefqa rikorrenti matul is-sena li għaddiet ammontat għal 5 biljun u 718 miljun euro. In-nefqa rikorrenti f'sena żdiedet bi ftit aktar minn biljun euro. L-akbar kontributur għan-nefqa rikorrenti kien taħt il-programmi u inizjattivi tal-Gvern li inkludu l-għajnuna li tal-Gvern waqt pandemija bħal Covid Wage Supplement. Fil-fatt fuq għajnuna lin negozji fost oħrajn, waqt pandemija l-Gvern investa ma' 378 miljun euro. Kien hemm ukoll 180 miljun euro ta' għajnuna marbuta mal-qasam tal-enerġija bħal inċentivi li tal-Gvern favur l-użu ta' enerġija rinnovabbli.